Fearne, deputat Prim Ministru, wieħed mill-isfidanti ewlenin għal-leadership tal-partit tiegħu, meqjus bħala moderat, iżda meta appressat sabiex jikkundanna d-diskors ta' Alfred Sant, spiċċa mhux biss jiddefendi iżda jgħid li dak li qal huwa rilevanti. Tikkundanna l-għajta kattiva u selvaġġa għal darba darbtejn tal-ex mexxej laburista Dr. Alfred Sant għajn sinna u għal sinna fil-konfront tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Mela jiena bla jibda dubju nifhem illi il-kampanja tal-MEPs issa bdiet. Naħseb illi dawk li kienu qegħdin jgħidu l-MEPs u kandidati u kollha huma relevanti, dak li kienu qed jgħid kollu relevanti. Fit-tmiem attività fil-Florjana, Fearne ġie mistoqsi diversi drabi minn Net News sabiex jikkundanna l-kliem li qal Alfred Sant f'Għawdex. Li ġej jiridu jkunu għaddejjin bl-għajta antika, bl-għajta qawwija. Sinna għal sinna u għajn għal għajn. Tikkundanna? F'mument minnhom il-Ministru Fearne tant ħareġ u għal Sant illi kważi provi jalludi illi dak li rrapportajna aħna kien spin. Ma rridux noqogħdu nitlu biex nippruvaw nispinjaw l-affarijiet li jkunu qegħdin jgħidu kandidati individwali. Meta r-rapportaġġ ta' Net News kien wieħed fatwali u korrett, bl-eks mexxej laburista jirrepeti l-frażi vjolenta u negattiva tiegħu għal aktar minn darba. Bla kantunieri, u għalli ġej, għal kull sinna rridu sinna u għal kull għajn irridu għajn. Dik hija l-attitudni tiegħi. Naf li tinħass vjolenti f'da żminijiet, salvaġġa f'da żminijiet, hemm bżonn. Frażi illi hija eku tal-għajta tal-istess Partit Soċjalista li toħodna lura snin disajn. U għal kull sinna nieħdu sinna, għal kull għajn nieħdu għajn. Din il-ġimgħa anke d-deputati Edward Zammit Lewis u Alex Muscat naqsu milli jikkondannaw dak il qal Sant fil-konferenza ġenerali annwali li qed ilaqqa l-Partit Laburista.